F'konferenza tal-aħbarijiet il-kellim ewlieni Laburista Leo Brincat ikkwota sensiela sħiħa ta' dokumenti tal-Gvern li juru biċ-ċar li fejn jidħlu solar farms il-Gvern lanqas qiegħed jaqbel miegħu innifsu. Iva li hemm inkwetanti huwa li għalkemm din l-aħħar ġranet smajna ħafna fuq dak li huma solar farms, hemm kontradizzjoni kbira mhux bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni, bejn il-Gvern u l-Gvern. Il-Gvern spiċċa ma jaqbilx miegħu innifsu. Is-solar farms ma semmewx fil-kampanji elettorali. Kif tella l-Gvern tefa' il-wejt tiegħu kollu fuq l-enerġija mir-riħ. F'daqqa waħda ħareġ dokument fejn qal isma' is-solar farms m'għamlux sens għal Malta, hemm bżonn immorru għas-solar water heaters u għas-sistemi fotovoltaiċi. Aktar tard iżda l-Gvern ftehim mal-Unjoni Ewropea li kien qed jippjana li 40% mill-mira ta' 10% enerġija nadifa kienet ser tiġi mir-riħ. Issa ġejja l-elezzjoni, l-għandu proġetti ta' riħ xuri, l-għandu proġetti ta' xemx, u l-Prim Ministru li suppost kellu solar farms sas-sena 2010, kull ma qedna ġimagħtejn ilu kien biss illi qed jippjana u jaħdem fuq proposti. Quddiem din is-sitwazzjoni Leo Brincat qal li wieħed jibda jissuspetta li l-Gvern issa tefa' din l-enfasi kollha fuq ix-xemx għaliex irrealizza li fil-qasam tal-enerġija mir-riħ għadna lura. Dan jista' jwassal biex il-Gvern ikollu jbiddel il-miri tiegħu. Leo Brincat qal li Gvern ġdid huwa kommess li pajjiżna jilħaq il-miri ambjentali sal-2020. Seħaq li l-Partit Laburista ilu jiġbed l-attenzjoni tal-Gvern dwar l-użu tal-enerġija mix-xemx permezz ta' sistemi fotovoltaiċi mill-2007. Semma wkoll kif fl-2008 l-Partit Laburista propona li jsir studju dwar is-solar rights sabiex titqajjem kuxjenza dwar l-aċċess għax-xemx.